Fermi ħaġa sabiħa li nġbarna li għawnek, mux biss nismiħazza pari anke minn diversi postijiet ta' Malta. Sabiex fil-kina tuqima li Mamma Marija di festa tal-istaġun tas-sajf. Isinġabru minn kull imkien għaxin jħobba l-grazzja tiġibet ħafna nisjera. Ejwalek għandha nisejjixi waraja biex il-Rosarju għalli jittob il-grazzi lil-Marija, il-interċessori tagħha li nirejja s-saħum lilna, l-għulet l-Spiritu Qaddis tiegħu biex jitina il-ħmod kif għandna nġibħuna fil-ċirkustanzi kollha ta' ħajjitna. Il-aqwa grazzi li Marija jistgħatina l-Spiritu tiegħu biex jidawwarna kull mument ta' ħajjitna, kemm il-mument iż-żwieġ, anke dawn il-ħsieb tal-duminja. Slima li Marija, bil-grazzi minn Lija l-Mulejnija, kien il-kanenti post il-nisa, imbirek il-frott tal-ġustizja Ġesu. Għawnin il-għaddejja tal-Mulej. Slima li Marija, bil-grazzi minn Lija l-Mulejnija, kien il-kanenti post il-nisa, imbirek il-frott tal-ġustizja Ġesu. U libertà sar bnita. Slima lik Marija, bil-grazzi minn Lija l-Mulejnija, indirikanti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Gloria lil-Missieru li liberi l-Spiritu Santo. Grazie a Dio, ma li tħabbira bħal-anġu. Għarafna li jibnek sal-bnid, il-passjoni bil-mewtiju naslu sa' tal-qawmin bi Kristu sidna San Giuseppe ta' Alpsafja. Għatiju għamulej il-misriħ ta' dejja, jistriħu fis-sir. Nisem tal-missir tal-liber tal-Ispiritu Santo. Nawguraw il-kulħat li la sabiħa, intendi din Mamma Marija minna jimxu maħħa minn dawri il-festa, għal-liber għanna nifirħu bl-imkien, mux bis nistaħazza għal ma dawri ġew maħna għalla familja għadha. Nawguralkom il-kol.